Hadi ich kann dir da. 5 euro għad li għawx! Bisma, nan, huna għa paċenzja. Id kull ġimma titlef xaħġa. Il-ġimma l-ohra daħħat li f-bicċan kwiet bġizir għana ta' d-depp li t-lift, għat li t-lift għaw. Ta' ġenu għajt? Eh? Ta' ġilġ! Ma na' ġilġ? Ne! Sibta' ġizir għana li t-lift il-ġimma l-ohra. Min? Mamma. Għaxu jibbati nismiħu kol, jibbati. Xalda! Mele, xej, jett. Ja, mux intesib tal-5 euro! Għadu kifajrek għammil. Jaff. Dak mux tajjira, li għal-kompliment. Mela, jtli u ħada! Għax ġejl! Mela ħarbullu għamil ta' San Vicenz, jew! Rocky, mela tal-ok li l-ek? Ħriċt! Ħriċt? Mela! Bi-pledġ. Bi-pledġ. Terġa. Terġa, ma jħallasu l-għak il-pledġ. Għax jenna, jen bazzulta. Għala. Għax fuq xej weħelt jħasra. Mela, isma di. Mela dak kont għatna mal pipi ma siġra. Sawa. Ora ne pulu zija. U għalli, għajem xin tamel. Kif għalli għajem xin tamel, kont għaddi mux list. U dor tliħ. Għalli daħħal minnem! Ew? U ċarġjani għax kont arwin fil-pubbliku għalli. Ma tistax tagħmelek fil-pubbliku. Hemm xu għajjatli! Pofra pubbliku, pofra siġra. Meta għatlu għalli daħħal minnem, għatlu sorry tax nagħmel inkomplija fil-qalzit allura. X'affarijiet daw! Isma rok! Daw minn huma! Daw tliet ċandara veterani! Tliet ċandara u veterani ta! Il-vanna u għajat? X-vannu? Tal-anzjani? Feħat uħodom illu. Daw mux krin tal-bebbu x-għandom zon, krin tal-ħanfus. Tal-ħanfus. Imma kif ma ġibx marasura ġurri. Ta' irġaqa sitwet ċakfili u kol. Min fuq li ġew? Għet jablu n-għonur. Imma jena s-sarama l-lejla l-paċevil. Għudom miħa, għut ne. Xtiħu miħa. Baby Kane u Baby Zek, ħanit falkom bewsa. Is-sabatna reklam. Għudna l-publicitant. Għasel minum naħre ħasra. Kemm inta tipatku tihom bewsa! Ebi! Il-baby kien il-baby zek! Uwej, waħad tihom wahda. Aw, baby kien il-baby zek. Alright, minn għandi. Uj! Uj! Għara bilaqa li lejla, eh? Bilaqa li nt! Uħallini n-għawdi naqra! Ejlek maġġib marasura zmin! L-falzjani minn t-ġidġej. U għataħħa. Għallin għasa għahda, għaltna jessi. Kelli t-lek nisal għahda l-ohra. Għahda kuxteja barra. U l-ohra pakkija ta' ġol għalzit. U jajdlek għod bila. U jajdlek għod bila. Għara vera ma jistħiġ dan għagġa. Ismani. Ma jistħiġ. Ta' kemmin ma nara barra jien. Jina s-sikkat u koli, għateġa għal-dnej. La, mux għalej, korrekt, la. Ma, skont. Inti, għasfiet, għabillek tu għasfiet. Inti, sma minni għotem. Għax jek taħrab dak il-buttura tal-qalzit, treji kienna l-kamera. Għasfiet, għalli ċunturin il-loġ, zon ma jibżur. Għaw, jenna rana namel program bil-lej, ja? Tamel program bil-lej. Mala, tas-sex. Tas-sex. Tot titkalla fuq is-sex u kultant id-dod diska. Vera cool, eh? Jena ran, eh? X'taħseb Jason ir-raġala naqra! Iddoq jew tagħmel sex? Tnej! Għax jiena ma tara! X'tarej! Ma tinfrintalu! Għax jiena ma tara bil-lej! Bil-lej, ġo, no, ma tnej ġazi! Tinfrintalu! Program bil-lej! Ja! ċaħġa ta' bil-lej! Sex bil-lej! Għax jiena, waqt is-sex indoq! Ija! Nama ħafna ħsejjes! Ejja, o. Blues, il-blues. Bil-beat. Normalment, t-stira tibda tħabbat bal-ħajt. U l-oħro, percussions. Ma nistax nifhem x'għad jgħid, inti tifhmu. Le, diġa għatlek, jien mhux nifhmu, qed jitkellem jaġġel, qed isemmi l-pasti, qed isemmi Turkija, qed isemmi snienu. Anke jien ta. Jien ma semmejx pajjiżi. Ma nista' nifhem xejn m'hemm. Daqs kemm jaġġel biex jitkellem. Mela bħali ħita,
Emmini xej ma fimtu. Ejja, qablu darba. Lan asħaq li għamil. Ħardi. Sitt minuti jitkellem waħdu għal xej. Asa, ħana ma meħniċ. Ejja. Nejdlek jina karotza. Nafli fi erba roti. Nafli kolla ċavetta xtija jada bit ċavetta, mux minn dawk li tafsila jek u tixi u għeda. Id-defezi ċavetta u tistart jam u daqsek. Mordiri, semmek all right, kapaċi. Mela, sninilu kelli karotza, hello. Sinilu kelli karotza, oddi ċidejna li namlu la l-eram dil-karotza, ma nafx għalfej, ma nafx kienet il-raġuni, insomma. U darba ġej biex nitla id-dar, mid-dar, kelli tri, le, konta daf post. Inti su da ora? Issa, Ivan, su. Kemme ħejlu. Tafdalix il-karotzi, kont missa u tritt immur nord. Kif defisti ċavetta? Di l-karotza, beda jidoq l-alarm. Tal-karotza, il-laħwa. U l-alarm kien faċli. Tiftaħ il-bonit u titfija. Faċli, biex vera. Il-problema kienet. Li, għalik, dik il-kelma faċli. Il-karotza, ma teżistix. Il-problema kienet. Li ma nax kien fej, minn fejn jinfetaħ il-bonit. U jina, ma tantx inħobb nuri daw l-affarijiet li ma nafx jew li nibża. Anzi, tipprova turi li taf. Eżgur, u ma rrid nuri lil-ħadd li jiena ma nafx. Tiftaħ il-bonit. Minn fejn niftaħ il-bonit biex nitfi dil-alarm. Ufu ma kera, u daqsxejn, daqsxejn hekk. U kien iż-żmien li kienu qegħdin jirranġaw il- Minni? Ta' Regina Road. Traffic, konna għadna ma nafux ġifiri traffic tal-lum il-ġurnata. Le. Imma dak iż-żmien, traffic ma jispiċċaqat. Mhix jintik u jiena fil-karozza. Blara ma dejja. Di tieqaf għal ftit sekondi u terġa' tiri. U nipprova ma nħares lejn in-nies u naqra l-inħar. Għandek l-alarm għaddejja. Karru trionfali sezzjoni B. Ma t-ċawieċ ta'. Eh, għalfej. Għax dak il-ħin, kod naqbad, nenżar reċipetta u nibda xejjer ta' fars il-baħt. Delezzjoni. Fars il-baħt. Tara, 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 kemma mar skola. U ma jafx iktieb, u ma jafx jaqra. Fuq. Jow, najda tgħid. Ejda, bella, bella, tista. Ħanejda, u ngħidxa ħaġa oħra maħħa. Titiżar bluma. Jow li l-ħamrun rekħu lill-belt. Għazib s-sarjeta! Fumni jena naqbele li jaqsar dal-program. Ejja? Mela. Issa xi tibni noqgħod naraw jekk m'intix iġġib il-ħazzura int. Imbasta tliet bomb xi jisqal fil-bidu tal-programm. U mbagħad tara l dak tlieta. Insomma, tnej fil-verità għax waħda rajt għaddi. Ukoll. Tal-ispettaturi l-lum għandi miegħi. Ah, jalla fajlen tara erba tisru. Ah, taħħa, taħħa. X'sed tara? Issa jorok tagħhom wara l-programm. Bil-ħajta fix-xa. Jekk tarawni bħala l-President il-ġdid ta' Malta, nitlobkom tivvutawli. Jew inkella tresqu quddiem il-Parlament Malti Rocky għall-President. Taħseb ġoj. Tajjeb. Tajjeb, tajjeb. Interessanti. Nimmaġina. Taraħ inti, taraħ. Tarassan ġimma d-dihla nħor it-rad bil-ġlek. Mal-bandira ta' Malta. Ejja. Billek, billek. Fatti t-biddel da' xej l-ħwejja, ċu. Mala għal-għasarjeta, u. Ejja. Xe darba rridu għoddim, ħan kun serju, daqsik. Xe darba rridu naraw m-biddele? Ejja, la. Għamur il-fittax ġlek minn taħardi. Għana rajġinix. Neħkina għadek il-ġakketta minn fuqek. Jek tinqala? Intandek. Buonasera, nostro padre. Insomma, nostra santità. E spero che abbia una buona notte. Tajjeb. Tara. Iġabat jorqot. Imnalla. Imnalla. La jespiċċa. Imnalla bar jorqot il-papa. Jek biħm il-bidu il-program kien ikollu problema l-papa. Ima jisma jtsew. Dan għalu li John insomma jina naħseb li John. Mhux qed jirraġuna dal-aħħar. M'għadux jisma jekk tinnotaw sew. Laqas jisma' bnejjed. Xaru
otnaġi kembjat jider li xjaħu. U madux tajja biex jiprezenta, ma smajtux għal, eh? L-iktar program segwit. Jowx għal, u għazmin l-iktar program segwiti, u ħallina ġon, għabir kont nemnu li ma jixrobx, imma issa, issa le, issa ma nemnux. Bil-fors li jitileglek, bil-fors, mela dal-program jiraħ xaħat, u għaj ma daħħanix ġon. Xaffar jiddaw, joħroċ b'kull waħda. U isma minni ġon, jekketarani, iqaf, ix-xorb, mandek x'tambih, għax twedġa. Hi, miskin, mbagħad jiġi għajt ma jixrobx, jixrob l-orange juice, l-orange juice ta' bej, ħajjar ma ngħid xejn, good night. Morru hi, għax naqaf il-ħażin imbagħad. Xinu, xin tamel? Xin tamel? Xieġifiri? Xieġifiri, xietta, xin tamel? What are you doing? Le, xiejjetna, għax... Xin tamel? Eftaħli? Għatin sammar zaw ċin jamet? Jaw sakkart il-roki barra? Xin tamel? Il-min? Eftaħli? Nġribaħ barra? Sakkart il-roki barra? Le, hu għalli? ċallek? Muxu, stenna naħra ta' għax ħajġennini da' t-tifelta. ħajġennu li għadna jibda l-program, għax għad introduċi ħajt, għax introduċi ħajt il-mistedni li għandillu. Ole, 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 ħas. ċej! Għara jibbix nida' ġejt fil-dinja ta'? Għamme maġġara. Mux dak l-bicċa ta' mbarazz? Minu? Dak ix-xieħ? X'għamiltlu? Eh? Għatlu ħireġ sal-bib ta' barra. Qabad un barra l-bib, blinjam. Bada jisammar l-injam ma l-bib. Xinu l-iskop? Jinnaf, jaw ħasib li għatlu un barra l-bib, jir għatlu għammur sal-bib ta' barra. Fenax. Għatlu ħireġ barra, inti? U femek jim barra? U jinnaf daqs kem ma jismax, qabad iwaxħal l-injam ma l-bib. Ċe, tanta. Waħlitlu. Tanta people? Tanto people, with con le passaporto di Malta, che mi incazza, mi incazza, oh, dai. L'incazza. Absolutely. Di knafa. Ehi, troppo people. Ok. Taljan ġdida. Taljan ġdida. Erzibda. Alleluja! Issa ta' fu raġuni fejn nismu ximurru knisek ta' Taħħa jħamallu pasħar! So, kif int? Jħiħi, jħiħi, tajba! Grazzi! Il-madre! Ok, John! Aw! Ok, John! Ok! John! Għajdli! Ġejta unek! Għax ħan għamil talba speċjali l-lum. ċin, inti dejjem kull ġimgħa tiġi għaw titlob, ma nżomm mejja. Inti taf li kemm hu bżonn li jkollok first aid biex jekk tweġġa tikkura lilek innifsek. U għalhekk qed nipproponi bħala s-segretarja tal-madreb biex ikonna klinika ġol l-kunvent. Klinika fil-kunvent? Iva, John. X-klinika x'tambuha fil-kunvent? Biex għilu li sta' jkun iweġġa u. Ma per eżempju, il-madre, waqqat, kulħadd ħares leha, ma sta' jniex nikkurawha. Għaliex imma? X'se ndaħlu? I mean, x'se nagħmlula? Jekk weġġa' l-ossu sagru. Mhux tidħol fil-klinik privata tkun, anke jekk tmur il-health center. Imma meta tidħol ma. Jkollok klinik ġol kunvent. Hija aktar hekk. Kif nabbat najt, effiċenti! Jek uħedġa xaħat! Ossu sagru xieħabat? Ma tafxinu l-ossu sagru! Veru ma tafxinu l-ossu sagru! Mela xej ma jafda! Da xej ma jafda! L-ossu sagru huwa il-ponta, tafet tispiċċa l-spina dorsali, il-biċċa t-isfel, li qiegħda ovvjament
Fiċin it-toqba ta' patattek ta' sobra. Waħda di. Di, tkunat marqiqa ħafna li jekk tiksira. It-tailbone. It-tailbone, bl-Ingliż. Għax ovvja da' pepeta biex tkun taf. Isma sur. Xufti. Bil-mejka, bil-mejka. Jekk tweġġa l-ossu sagru. Tibda tara l-ħalliq. Isma, ajde, ejja, xini di tal-klinika, xie trid? Nixti li forsi namlu xie ġabra bejn il-mistednin. Għandek tliet mistednin li mumiex ħafjin l-lum? Le, mumiex ħafjin, le. Natasha, Natasha għandha takkola ta' kważi piet. Mara ħallu donation ta' 400 euro. 400 euro? 400 euro kull wien. U koll? Mela. Revolut, jawe. Revolut tajjeb. Issa dik il-number tal-madre. Għandek make-up sabiħ. Nixti u koll li kifaw żewġ kittieba. Forsi jimlew l-librerija għax zvujtat. Eħe? Iva. ħadu għom kom il-kodba ġiviri. Lek kili tomna l-kamla. Kili tomna l-kamla. Bċtara kjem taqraw mela. Tena dalin tandek xiftit kodba s-sanat jomu. Tal nanna ġenoveffa. Tal nanna ġenoveffa tal-ġenda. Basta li kunu deċenti. Deċenti. Tal nanna ġenoveffa. Deċenti. Tal nanna ġenoveffa. Kollingwa għandek u kollu, Trevor. Ktieb li tik pjaċir, itik pjaċir. Ta' nanna ġara. Għalli bżon ta' min itik pjaċir. Ejwa, itik pjaċir. Għalli bżon ta' min itik pjaċir. Għalli bżon ta' min Sor. Da' bisserju. Xatlu. Min xufte ma ta' nx tedeli għanda bżon. Le, ma ħanajd la' kanna. Kem muħamallu. Għaddi kun darba rrit nispiegħal, mistedni nilli kolli. Santa fawzi. Di kienet bil-ma, kif najdu bil-Malti, kienet mara ta' triq. Ma bħadġiet għal-vokazzjoni? Uġiet ninara tart! Da biex bħadġiet ħa? Aħjar tart mill-laqat ma jgħidu. Ekku, intu ta' għara l-ktib ta' nanna ġero beffa, xħil ta' sal fil-parti ta' shelter, u ta' tenta sore, għaxem parti ta' shelter veran ta' l-ensa. Naqbiza fil-kas, naqbiza! Naqbiza dik, jgħabil-leks, naqbiza. Inkorsa, dala biex ta' għara dik biss, Mela xfiħa! Nħalluk bil-korsita. Nħalluk bil-korsita. Għajari, għajar ma dajt liġ. Nħalluk bil-korsita. Grazie, Trevor! Aħna dajem nishtu l-kodba tijak ta! Ima nser tanna ħafna kamla u susa. Sor, nħalluk, għan koplu l-axħan naqra fl-imkien. Kopli! Halleluja! Halle! Ma tix toħroċ il-lum! Halleluja! Ħana rada xej il-proċess ta' meta qed nikberu. Eħe, biex iżommhom rikordju xejn. Eżatt. Tod tħares lehom? Mela! Noqgħod inħares lihom u nitpaxxa, ngħid kemm qajt l-istess! Ma nbdil, xu! Xej! Le hu! Isma' Rene! Sabi! Inti tiġbidhom li kieku! Trid niġbidlek hi. Vera tiġbdu kieku! Ejwa! U naħseb imbagħad kabbru kollu! Iskont l-enlarġi li kollu fu! Jek tista tkabbaru li aħjar kieku, mbagħad x'tagħmel wara tiżviluppaħu li? Nbidlu l-lenti u mbagħad niżviluppawhom b'. Li trid jinfidejk ruħi. Basta tiġbidu li sew. Ejju, sarraħ rasek.